kienet ir-reba li ħażitlek ħajtek u qed iċċaħdek mill-maħbubin tiegħek. Hekk sqar Carmel Paċ f'messaġġ emozzjonanti immens eżatt 5 xhur minn mindu seħħet it-traċedja fil-Ħamrun fejn inqatlet Miriam Paċ taħt it-terapin ta' Dara stess. Carmel qal li l-familja ta' kuljum għadha qed issofri minn dan kollu. Minn dak il-jum ikraħ fejn minħabba r-reba ta' ftit nies spiċċat inqatlet ta' żewġ tfal. Il-familja ta' Miriam Paċ kif ukoll il-Partit Nazzjonalista kienu talbu li ssir inkjesta indipendenti dwar dan il-każ, talba li l-gvern għadu ma laqax. Fl-aħħar 7 xhur kienu rrappurtati tal-inqas 4 fatalitajiet f'siti ta' kostruzzjoni. F'April ħaddiem miet wara li waqgħu ta' madwar żewġ sulari f'sit ta' kostruzzjoni fl-Imġar. F'Ġunju mbagħad ħaddiem miet f'Ħażabbar wara li waqgħet fuqu parti minn struttura ta' krejn u ftit tal-ilu kellna traċedja ta' ħaddiem barrani li tilef ħajtu waqt li kien qed isir xogħol ta' kostruzzjoni fi Sqaq l-Erwieħ f'Bormla. Dawn l-inċidenti ġibdu lejhom mewġa ta' reazzjonijiet ta' diżappunt b'ħafna jgħidu li bħala pajjiż għadna ma tallimna xejn mit-traċedji li kellna fl-aħħar xhur.